Ma nistgħux ninjoraw il-fatt li t-tanker tal-gas kien soġġett tal-aħbarijiet, għal-kontroversja, għal-opinjonijiet differenti. Iżda ħadd ma kien jimmaġina, sakemm m'għandekx immaġinazzjoni fertili ħafna, li l-famuż tanker seta' jintuża bħala post li jżewweġ koppja. Wis inqas li jżewweġ lil Fenek ma' Konrad Mizzi. Din hija l-istorja tal-famuża Arċilla din is-sena, miktuba minn Emanuel Mifsud bid-direzzjoni ta' Joseph Gallia. Gallia spjegana li l-ġrajiet kurrenti għandhom irwol importanti fir-rakkont tal-Arċilla, u allura spjegana minn fejn nibet l-aneddotu ta' din is-sena. Dan huwa kuntratt tat-tieġ, ħajsir fuq il-tanker tal-gas, ovvjament bħalissa l-arajjes huma Fenek u Corradinho. Għanna Fenek u Corradinho, ġifiri mbagħad kulħadd. U x-xhieda huma l-blockers dik li ma tissemma qatt u Ben. Għanna wkoll il-Hippie illi rappreżenta lil Salvo Mallija, insomma il-politiċi ikunu l-mira tal-Arċilla. Il-Arċilla hija farsa li tmur lura għas-sena 1760 bħala waħda mill-ewwel wirjiet tat-teatru ta' triq fi żmien l-ordni. Il-Arċilla kienet kuntrast qawwi mal-ballijiet u l-opri li kienu jittellaw fil-Bereċ u fit-Teatru Manuel. U din kienet meqjusa wisq vulgari fi żmien l-Ingliżi u għalhekk inqatet għal madwar 100 sena. Sakemm 4 snin ilu kien deċiż li din għandha terġa' ssib posta fil-Karnival. Sar studju minn Konrad Fenek li kien għamel teżi dwarha ġifieri. Instabu l-qriċ l-antiki mill-Biblioteka Nazzjonali. Sar ktieb ukoll, ġie pubblikat ktieb dwar dan l-istudju. U mbagħad il-Kumitat tal-Karnival tħajjar li jerġa' jibda din it-tradizzjoni. U jidher li l-Maltin laqgħu tajjeb ir-rappreżentazzjonijiet tal-Arċilla din is-sena għaliex ngħiduha kif inhi. Qasel tinżlilna meta ngħaddu l-politiċi biżmien. Il-Arċilla nħalluha purament xi ħaġa farseska, teatru ta' triq fil-verità. Le, ma naħseb li hemm kontemporanju li nippruvaw nużaw stili ta' teatru differenti wkoll. Iktar toqrob lejn il-pento. L-Arċilla toqrob ħafna miex il-kobor tal-pantomima tal-miniet imma toqrob il-fatt għaw nisejħilha l-pentaw tal-Karnival. Il-Arċilla se terġa' tittella nhar it-tnejn li ġej fil-Forti Sant'Angelo b'diskors informattiv mill-lettur Olvin Vella. Din hija attività organizzata minn Heritage Malta. Ċirillu, għaddejna si għannejn kollu, grazzi għal-Arċilla.